L-editorjali tal-gazzetti indipendenti ewlenin kollha jsejħu biex tintrefa' r-responsabbiltà politika għal falliment tal-FIAU fuq il-każ tal-Bank Pilatus. Dan wara li aktar kmieni din il-ġimgħa l-Awtorità Bankarja Ewropea kritikat dak li sejħet bħala nuqqasijiet ġenerali u sistematiċi fil-mod ta' kif l-FIAU applikat il-liġi tal-Unjoni Ewropea tal-ħasil tal-flus. Dakinhar stess il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija permezz ta' Twitter qal li żmien tal-iskużi issa għadda u teħtieġ azzjoni sabiex ma tkomplix issir aktar ħsara lil Malta. Dan kien segwit minn konferenza tal-aħbarijiet mill-kelliema għall-finanzi u għas-servizzi finanzjarji tal-Oppożizzjoni li sejħu biex tintrefa' responsabilità politika dwar il-konklużjonijiet ta' dan ir-rapport. Issa anke l-gazzetti ewlenin fil-kummenti editorjali tagħhom qed isejħu sabiex xi ħadd iwieġeb għal dan il-falliment. Fl-editorjal tagħha, il-gazzetta The Sunday Times of Malta qalet illi meta jkun hemm rabta inviżibbli bejn il-gvern, ir-regolatur u min suppost iwieġeb għar-regolatur, nuqqasijiet fil-governanza huma inevitabbli. L-editorjal ikompli li sa issa ħadd ma ħa responsabilità amministrattiva u politika. Iżda l-politiċi għandhom ikunu responsabbli fuq livell politiku għan nuqqasijiet ta' regolaturi li affettwaw ir-reputazzjoni tal-pajjiż. L-istess il-Gazzetta Malta Today li fl-editorjal qalet illi ma jistax ikun li l-konklużjonijiet tar-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea jibqgħu jiġu injorati. L-editorjali jgħid li l-Prim Ministru Joseph Muscat għandu jirreaġixxi u jagħmilha ċara li se tintrefa' r-responsabbiltà partikolarment minħabba reputazzjoni ta' pajjiżna. L-editorjal ta' The Malta Independent on Sunday min-naħa tiegħu qal illi l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna għandu jwieġeb għas-sitwazzjoni mwera illi kienet ikkonfermata iswed fuq l-abjad fir-rapport tal-EBA. Fil-waqt li hu tajjeb li l-Ministru ma jindaħalx, fl-istess waqt lanqas mu tajjeb li l-Ministru jippermetti konflitti ta' interess ovvji bejn ir-regolatur, il-Gvern u min qed jopera suppost skont il-liġi. Kompla li din id-darba, il-Gvern ma jistax jagħmel bħalma għamel f'każi u skandli oħrajn billi jinjorhom u jkompli għaddej qisu xejn mhu xejn.